20,000 student fit 72 iskola primarja f'Malta u f'Għawdex ser ikunu parti minn programm ta' attività fiżika fosthom fid-disciplina tal-futbol bl-isem Fun Fit Football. Dan il-proġett se jsir kull nhar ta' ġimgħa Factive Fridays. Ħabbar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima fil-ground tal-futbol ta' Ħallija li jinsab bis-swit l-iskola primarja tal-istess raħal. Dan il-proġett li huwa finanzjat mill-UEFA flimkien bl-għajnuna tal-Gvern qed isir b'kollaborazzjoni mal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Futbol l-MFA. Il-President tal-MFA Bjorn Vassallo saħaq dwar il-bżonn tal-attività fiżika għal studenti żgħar filwaqt li spjega kif b'dan il-programm it-tfal jibdew jitħarġu f'dixxiplina sportiva. Huma dawn il-programmi biss li jgħinuna nibdew biex adapitada fl-isport, fil-pathway sportiva, dawn iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jiġu hemmhekk u jitħarġu kemm iktar preparati minn dak li forsi kienu fil-passat. Ivan Woods li jmexxi l-iżvilupp fost it-tfal qal li dan il-programm ser ikun qed isir minn coaches speċjalizzati. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Isport tikompli bil-ħidma tiegħu biex iżid l-attività fiżika fl-iskejjel kemm bħala parti mill-Istrateġija Nazzjonali dwar l-Isport u wkoll biex jikumbatti r-rata għolja ta' obeżità fit-tfal. Il-Ministru Grima tenna kif l-attività fiżika tgħin f'kull aspett fl-iżvilupp ta' tfal. Dan għandu jkun ta' eżempju għan numru ta' assoċjazzjonijiet oħra, numru ta' federazzjonijiet oħra, illi jersqu lejn is-sistema edukattiva tagħna u flimkien naraw li nagħtu esperjenza edukattiva holistika sieħa li tfal tagħna fejn propju jkollna attività fiżika ġol iskejjel tagħna li minna jibbenefikaw it-tfal kemm fuq l-aspett fiżiku, fuq l-aspett mentali u fuq l-aspett ta' dak li huwa l-iżvilupp sieħ tal-persuna.